Robert Abela u d-deputati tiegħu approvaw l-allokazzjoni li bija ta' Stewart Healthcare se jingħataw żieda ta' 70 miljun euro oħra fl-2022 minn flus il-poplu. Din id-deċiżjoni kienet parti mill-vot tal-budget għal-Ministeru tas-Saħħa li kien approvat fil-Parlament. Id-deputati tal-Gvern ta' Robert Abela li kienu preżenti fil-plenarja ivvotaw kollha favur l-allokazzjoni finanzjarja, bid-deputati preżenti fisem il-Partit Nazzjonalista ivvotaw kontra. Meta l-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech talab il-ħin biex jispjega l-vot tal-Oppożizzjoni, il-membri tal-Gvern ippruvaw waqfuh billi ma ridux ituh il-ħin. Bid-deputat Speaker Claudette Buttigieg tispjega li wieħed għandu dritt jispjega l-vot li jkun se jagħmel. Xtaqt nagħmel kjarifika fuq il-vot tagħna madam. L-ewwel mawx permess. Għandhom diffikultà qed nifhem jiġifieri li l-kap tal-Oppożizzjoni jitkellem. Jiena sa fenna fien fil-qosor dikjarazzjoni tal-vot ġieli saret anke minn individwi. U fl-ispjega tiegħu Bernard Grech qal li l-Oppożizzjoni tinsab maquda f'dan il-vot biex tibgħat messaġġ ċar kontra s-serq sfaċċat li qed isir. L-Oppożizzjoni se tivvota kontra biex tibgħat il-messaġġ ċar li hija kontra din il-konċessjoni. Fil-waqt illi il-Gvern illi jibqa' jivvota favur Konrad Mizzi u dak li ftiehmu ifisser li qed isir kompliċi għal dan illi huwa qiegħed isir serq sfaċċat. Minnaħa tiegħu deputat Prim Ministru u Ministru tas-Saħħa Chris Fern ikkonferma l-kompliċità tiegħu mal-mod kif il-Gvern se jkompli berbaq flus il-poplu. Aħna ħanivvotaw favur. Dan il-vot ittieħed ftit minuti biss wara li kien ippubblikat rapport ieħor tal-Awditur Ġenerali li wara tħassib dwar il-proċess ta' negozjar li l-Gvern għamel dwar it-tliet sptarijiet pubbliċi ma' Vitals Global Healthcare. Fil-rapport tiegħu l-Awditur Ġenerali qal li l-konċessjoni falliet milli tilħaq l-anijiet tagħha. Fil-waqt li nnota kif il-Gvern baqa' jżomm dan il-kuntratt mistur b'nuqqas ta' dokumentazzjoni. L-awditur qal li dan kompla jżid l-inkwiet partikolarment dwar il-profittabilità tal-proġett meta mqabbel ma' dak mitlub fit-talba l-proposti. Barra minn hekk innota kif aktar gravi kien in-nuqqas minn rappreżentanti tal-Gvern milli jieħdu azzjoni. U grazzi għalhekk għall-Awditur Ġenerali ma setax isir it-titjib miftiem. Ir-rapport kompla li l-konċessjoni ma setax titwettaq fil-waqt li refera djufija amministrattiva u politika tal-Gvern li qal ġiet sfruttata faċilment minn ta' Vitals. L-Awditur Ġenerali nnota wkoll kif l-eks Ministru Laburista Konrad Mizzi ma attendix għad diversi laqat li sejjaħ l-uffiċċju tal-Awditur Ġenerali u dan mhux xejn ħlief falliment serju.